Il-Halloween. Jgħidu li l-festa ta' Halloween bdiet mill-festival qadim imsejjaħ Samhain taċ-Ċeltiċi, Celts, meta n-nies kienu jqabdu ħġejjeġ u jilbsu kostumi biex ikeċċu l-ħirsa, plural ta' ħares, ghost, li jiġġerrew fl-arja. Iċ-Ċeltiċi li kienu jgħixu 2000 sena ilu f'dik li llum hi l-Irlanda, l-Ingilterra u Franza tan-Nord kienu jiċċelebraw l-ewwel tas-sena fl-ewwel ta' Novembru. Dan il-jum kien jimmarka t-tmiem tas-sajf u tal-ħsad tal-ħxejjex, kif ukoll il-bidu ta' jiem imdallma, xitwa kiesħa u żmien marbut mal-mewt. Iċ-Ċeltiċi kienu jemmnu li fil-lejl ta' qabel is-sena l-ġdida, l-aħħar ta' Ottubru, l-ispazju bejn id-dinja tal-ħajjin u dik tal-mejtin ikun imċajpar. L-ħirsa tal-mejtin jerġgħu lura fid-dinja, jqajmu l-ġlied u jagħmlu ħerba mill-ċuħ tar-raba'. Iċ-Ċeltiċi kienu jaħsbu li l-preżenza tal-ispirti ta' barra minn hawn kienet tagħmilha iktar faċli għad-Druids, assissin Ċeltiċi, biex ibassru dak li se jsir fil-ġejjieni. Għal nies li jiddependu min-natura, dawn il-profezziji kienu għajn ta' faraġġ u ta' direzzjoni tul ix-xitwa twila u kiesħa. Id-Druids kienu jqabdu ħġejjeġ b'sens reliġjuż u n-nies kienu jaħarqu fihom il-ħxejjex u l-annimali tagħhom bħala sagrifiċċji għall-allat Ċeltiċi. Waqt dan kienu jilbsu kostumi l-aktar birjuż ta' annimali u ġlud u jippruvaw ibassru x-xorti lil xulxin. Wara ċ-ċelebrazzjoni kienu jerġgħu jqabdu l-fireplace, il-kenur tad-dar, li jkunu tfew f'dik il-lejla mill-ħuġġiġ qaddisa biex din tħarrishom tul ix-xitwa li ġejja. Meta s-sena 43 qabel Kristu l-Imperu Ruman invada l-parti kbira tat-territorju Ċeltiku u fl-400 sena li gvernaw ħakem fuq l-artijiet Ċeltiċi, żewġ festivals ta' oriġini Ruman dħaltu maċ-ċelebrazzjoni taċ-Ċeltiċi, is-Samhain. L-ewwel waħda kienet il-Feralja, ġurnata fl-aħħar jiem ta' Ottubru meta r-Rumani tradizzjonalment kienu jfakkru il-mejtin tagħhom. It-tieni festa kienet il-jum li fih jagħtu qima lil Pomona, l-alla mara tal-frott u tal-ħxejjex. Nhar it-13 ta' Mejju tas-sena 609, il-Papa Bonifaċju IV iddedika l-Panteon f'Ruma b'qima lill-martri kollha nsara u b'hekk il-festa Kattolika tal-martri kollha bdiet fil-Knisja tal-Punent. Aktar il-quddiem fis-seklu 8 il-Papa Girgor III li dan Papa mis-sena 731 sas-sena 741 kabbar il-festa biex tinkludi il-qaddisin kollha flimkien mal-martri. Il-Papa Girgor III mexxa d-data tal-festa mit-13 ta' Mejju għall-ewwel ta' Novembru. Il-festa ġabret fiha xi ftit mit-tradizzjonijiet tas-Samhain. Mad-9 seklu reliġjon nisranija kienet infirxet fl-artijiet Ċeltiċi u l-festa tal-qaddisin kollha ċelebrata fil-waqt li baqgħu ir-riti tradizzjonali antiki taċ-Ċeltiċi. Fis-sena 1000 il-Knisja Nisranija għażlet it-2 ta' Novembru bħala jum il-mejtin kollha biex tagħti ġieħ lill-mejtin. Illum jidher li l-Knisja ridet tibdel il-Festival tal-Mejtin taċ-Ċeltiċi ma' festa bħala imma b'tema spiritwali. Il-festa tal-Halloween damet ma daħlet fil-pajjiż insara, imma fis-seklu 19, meta fl-Amerika bdew jaslu nies minn pajjiżi varji, il-Halloween bdiet tiġi ċelebrata
parties pubbliċi u plejs dwar il-ħsad. Il-ġirien kienu jaqsmu bejniethom stejjer dwar il-mejtin u jbassru x-xorti lil xulxin. Il-Halloween ħadet sew fl-Amerika fejn fuq it-tradizzjoni Irlandiża u Ingliża bdew jilbsu kostumi ta' Halloween u jduru minn dar għall-oħra jitolbu flus jew ikel li ma' żmien saret id-drawwa imsejħa trick or treat. Il-Halloween saret festa ta' negozju kbir. Fl-Amerika jintefqu $6 biljun f'din il-ġurnata hekk li kwart tal-ħelu kollu fl-Amerika jinbieħ fil-Halloween. Il-Knisja Kattolika mhix favur il-Halloween għax fiha sens ta' okkult ima lejn l-ispirti ħżiena u li twassal għal ħsara fl-imħuħ u fil-qlub tan-nies. Il-Knisja ssuġġeriet li l-isem jinbidel għal Halloween biex tingħata tifsira nisranija. Fl-aħħar jiem ta' Ottubru diversi parroċċi għamlu ċelebrazzjoni fejn it-tfal libsu ta' xi qaddis jew qaddisa.